Fl-2021 penthouse simili għal dik li xtara l-Ministru tal-Housing Rodrigue Galdes minant Joseph Portelli kienet iġġib prezz fis-suq ta' 160,000 euro mingħajr garaxx. Dan kien konfermat mill-analiżi dettaljata li ħarġet mill-fact checker ta' Times of Malta fejn huwa evidenti li Galdes gawda minn deal tajjeb ħafna, tant li akkwista din il-penthouse għal prezz li hu 20,000 euro orħos minn dak li normalment kien jintalab 4 snin ilu. Il-fact checker jikkonkludi li l-prezz li ħallas il-Ministru kien ċip komparat mal-proprjetajiet simili u apparti minn hekk intqal li l-prezz li wieħed kien ħallas fl-2021 għal penthouse ta' 160,000 euro ma kienx inkludi garaxx kif għandu Galdes f'Ħalgelmus. Fit-tmiem il-ġimgħa ħarġet l-aħbar li Rodrigue Galdes kien akkwista din il-penthouse b'garaxx għal 140,000 euro. Il-post inxtara minant il-kumpanija Excel illi imbagħad sar magħruf li ħadu kuntratti kbar minant il-Housing Authority. Fi kliem sempliċi, l-iżviluppaturi Joseph Portelli, Marka Ġus u Daniel Refalo qed jikru appartamenti fi blokok varji lill-awtorità ta' djar u ovvjament dan ifisser dħul kbir f'butom bi flus li qed jiġu impalati min-naħa tal-Gvern. L-awtorità min-naħa tagħha ma tridx turi kemm qed jinħarġu flus għal dawn il-kuntratti li jafu jlaħqu miljuni kbar ta' euro. Fil-fatt il-housing li taqa' direttament taħt Rodrigue Galdes ċaħdet it-talba ta' The Shift News biex jingħata aċċess għal kuntratti u jkun hemm trasparenza.